Issa qegħdin ħares il-quddiem lejn is-sibt fil-għaxija fis-seba' fil-Katedral tal-Imdina fejn se jkun li l-ordinazzjoni episkopali. Monsignor Joseph Gallia Kurmi, l-isqof awżiljarju l-ġdid ta' Malta. Imwieled fl-ewwel ta' Jannar 1964 u għattilet minn 6 tuliet. Għal 27 sena sħaħ wettaq ħidma pastorali fil-parroċċa ta' Għalbalzan, wara l-istudja kemm f'Malta kif ukoll f'Ruma. Apparti li kien assistent segretarju pastorali tal-Arċidjoċesi ta' Malta, sal-lum għadu jgħallem fl-Università ta' Malta. Fost karigi oħra li kellu tul snin, fost oħrajn Monsignor Joe Gallia Kurmi kien ukoll il-Vigarju Ġenerali, wara l-inħatar fl-2015 mill-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna. Kariga li baqa' jżomm qabel ma nagħta l-aħbar li hu kien se jkun l-isqof awżiljarju l-ġdid ta' pajjiżna. Iktar nixtieq nenfasizzewha li aħna nnożżu l-ħajja u nnożżuha billi anki insostnuha b'ħafna mħabba. Li ngħixu b'ħafna mħabba il-ħajja tagħna. L-insinji tal-isqof awżiljarju l-ġdid huma ċ-ċurkett li jesprimi fedeltà tal-isqof lejn il-Knisja. Ċ-ċurkett li nata l-isqof awżiljarju huwa rigal mingħand l-Arċisqof Charles Scicluna. Il-mitra tirrappreżenta l-ħerqa tal-isqof biex jimxi l quddiem fit-triq tal-Qdusija u nata mill-parroċċa ta' Għalbalzan. U l-baklu jfakkar li l-isqof huwa r-raj li jrid joħsib il-merħla. Rigal mill-parroċċa ta' San Giuseppe Ħaddiem, il-parroċċa fejn għex Monsignor Gallia Kurmi. Fl-epoka kontemporanja, jiġifieri mill-bidu tal-ħakma Ingliża l-hawn, Monsignor Joe Gallia Kurmi huwa 11 l-isqof awżiljarju.